Il-Waste Serve inawgurat l-impjant tal-Kus fix-Xewkija Għawdex, faċilità ta' trasferiment tal-Iskart u l-Irkupru tal-Materjal li saret b'investiment ta' 10 miljun euro parzjalment iffinanzjat mill-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Proġett li kien ilu diskuss snin imma kien fl-aħħar xhur li x-xogħol fuqu intensifika u tlesta. Dan l-impjant l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'Għawdex se jilqa', jagħżel u jitrasferixxi l-iskart li oriġina minn Għawdex u kemuna. Il-ħidma f'dan l-impjant se tinkludi l-għażla u l-imballar ta' riċiklaġġ xott, l-ikkumpattjar tal-iskart solidu muniċipali u t-tqattieħ tal-iskart goff u veġetali. Il-boros is-suwed li jinġabru mid-djar ikunu kumpressati u jittieħdu l-Faċilità Malta Nord. Il-boros għar-riċiklaġġ domestiku jinħattu u l-materjal riċiklabbli ikun separat qabel ma jintbagħat barra minn Malta. Fl-inawgurazzjoni ta' din il-faċilità, il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat sostna li dan il-proġett se jsaħħaħ l-ambjent u l-effiċjenza fl-immaniġġjar tal-iskart f'Għawdex. Dan b'sistema msejsa fuq l-Istrateġija Nazzjonali tal-Gvern dwar l-ekonomija l-ħadra u l-green jobs. Impressjonat bit-teknoloġija użata, impressjonat bl-effiċjenza użata, impressjonat bl-indafa u l-arja nadifa li hawn kemm ġewwa l-impjant innifsu kif ukoll barra l-impjant. U joħroġ rebbieħ mhux Mr. X jew Mr. Y, imma toħroġ rebbieħa il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini infushom. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo innota li għall-kuntrarju tal-impjant tal-Qortin dan se jkollu impatt minimu hekk kif se jkun magħluq u għaldaqstant mhux se jkun hemm l-arwejjaħ u lanqas skart jiġri. Proġett li jkompli jippromuovi lil Għawdex bħala gżira ekoloġika. Dan anke għaliex inbena ġo barriera magħluqa bid-disinn ikompli mat-topografija tas-sit. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Inborġ innota li 85% ta' dan il-proġett kien iffinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea. U żied jgħid li mill-programm finanzjarju ġdid diġà hemm madwar 43 miljun euro kommessi għall-isfida ambjentali. Min-naħa tagħhom iċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-Waste Serve David Borg u Tonio Montebello innutaw kif din il-faċilità se tirċievi ma' 12,000 tunnellata ta' skart muniċipali fis-sena. Barra minn hekk dawn il-faċilitajiet se jnaqsu madwar 900 kg ta' emissjoni ta' diossidu tal-karbonju fis-sena permezz ta' tnaqqis ta' 20,000 km tat trasport.